Insalmilkom il-lejl it-tajjeb program ieħor għandi x'ngħid irrid inkompli nirringrazzjakom għal kemm qegħdin issegwu dal-programm kemm qed tagħtuna feedback. Il-ġimgħa l-oħra kienha programm sensitiv ħafna, kienna feedback enormi u nirringrazzjawkom tal-appoġġ li qed tagħtuna. Infakkarkom ukoll li tistgħu tibqgħu seguna billi intkom ukoll tafsu like u share fuq il-Facebook page tagħna u b'kortesija ta' James Galia li huwa fotografu bravo ħafna, dawk li llum se jitlu fil-Facebook page tagħna u se jikkummentaw se jkunu intitolati għal photo shoot vera sabiħa u l-prova hija r-ritratti li se norukom tal-mistiedna tagħna fl-aħħar tal-programm. Ġifieri ibqgħu magħna u taraw xi kwalità ta' fotografija dik u intkom tistgħu terbħu dan ir-rigal vera. Sabiħ lil dawk illi jagħmlu like u share fuq il-page fuq Facebook page tagħna ta' Ghandi x'ngħid at TVM. Jiena rrid ngħid ukoll illi 15 ilu kellna hawnhekk lil Dr. Enfenek fost il-mistiedna l-oħrajn u għamlet kumment u hawnhekk talbuna ir-right of reply is-Segretarjat Parlamentari tal-Ġustizzja li jmexxi Dr. Owen Bonici. U jiena doverus illi naqra. U din tgħidlek fil-programm tal-erba 12 ta' Marzu, ir-rappreżentanta tal-Partit Nazzjonalista Enfenek allegat li l-kap tal-Segretarjat tal-Ġustizzja marv kunċert tal-Isle of MTV ma' ħabiba tiegħu u ordna pulizija biex iddaħala anki jekk hi ma kellix biljett. Il-segretarju parlamentari jiċħad mod kategoriku dak kollu li qalet Dr. Fenek, il-persuna li tokkupa l-kariga ta' kap segretarjat tal-ġustizzja lanqas biss attendiet il-kunċert imsemmi ħaħseb wara kemm għamlet dak li allegat Dr. Fenek. Allura aħna hemmhekk għamilna dak illi huwa doverus illi nagħtu ir-right of reply. Appell żgħir ukoll ta' malajr. Għadu kif sar għat ta' vandalizmu ftit ġranet ilu fuq parti mis-servizzi ta' ma' weket naraw fuq l-iskrin tal-Fondazzjoni Inspire, ħażin, kundannabli u misna nistħu. Min kien missu jistħi. Missu jistħi mhux biss għalfx il-vandalizmu ħażin, missu jistħi għax dak il-vandalizmu huwa dirett lejn NGO. Min jista' jgħin di l-NGO biex tirkupra ftit minn dak l-ispejjeż li kellha tagħmel, aħna nħeġġukom illi tagħmlu hekk. Però issa għanitlu ftit bil-mod il-mod għal-programm. Qabel ma nlaqgħakom naturalment mal-mistiedna tiegħi tal-lum. Illum f'dawn il-ġranet anzi kellna din is-soru fenomenu. Sor Kristina li parteċipat fil-konkors Voice of Italy, la voċe d'Italja. Għan raw dis-soru. Mbagħad se nqabbatna, se nippruvaw nagħmlu komunikazzjoni ma' Padre Raffaele li huwa persuna illi skopra dan it-talent. Ħan naraw ftit din is-soru. Svaniscono dal cielo del mio cuore, lasciandomi ricordo di un forte temporale che mi ha stravolta dentro quando ho deciso di cambiare. Il sole si confonde fra le nebbie del mio inverno. Kemmi brava, din għamlet daħlet dal-konkors u ġennet id-dinja kollha, mhux biss l-Italja id-dinja kollha. U fuq l-Skype qed nippruvaw nagħmlu link komunikazzjoni ma' Padre Raffaele. Padre, mi senti? Ciao, buonasera. Sì, mi sento bene, grazie. Come stai? Bene, bene. Bene. Come l'hai conosciuta la suor Cristina? Beh, io organizzo un festival qui insieme con altri amici della diocesi di Roma e lei si è iscritta a questo festival. Ci ha mandato una canzone un anno fa, giusto un anno fa. L'abbiamo ascoltata insieme a molte altre, l'abbiamo fatta prima di andare in semifinale e poi è stata scelta tra i 10 finalisti dell'anno scorso. Sì, padre, perché pensi che ha avuto tanto successo questa suora durante questo concorso, la voce d'Italia, The Voice of Italy? Perché non è finta, perché si è visto subito che ha qualcosa dentro di grande, e poi perché ha saputo scegliere la strada della semplicità. Di solito uno si aspetta da una persona della Chiesa che faccia prediche molto lunghe, invece lei ha trovato un modo essenziale di entrare in comunicazione anche con i coach della trasmissione. Sì. E poi perché è brava, perché tecnicamente sa proprio cantare. Sì. Pensi che la Chiesa apprezza questo talento in un contesto
di un concorso che è molto secolare, che è un po' malizioso forse anche, è il posto di avere i religiosi durante questo concorso? Io penso che il Vangelo ci dice di essere semplici come colombe e astuti come serpenti, e cioè di sapere fino in fondo che quando andiamo ad annunciare il Vangelo andiamo nel mondo normale, nel mondo reale. Troppo tempo siamo stati rinchiusi nei nostri orti, nei nostri recinti, diciamo, mentre essere cristiani vuol dire andare anche nel mondo malizioso e saper dire una parola di novità. Ora, insomma, Cristina, al momento di parole ne avete poche, anche se essenziali, però secondo me ci ha fatto vedere che non bisogna aver paura, insomma, che se noi abbiamo Gesù con noi non dobbiamo aver paura di niente. Grazie, anche tu sei bravo, sei un artista bravo. Grazie, grazie. Se sei bravo grazie. Come il padre, non lo so. Va bene? Non ho mai sentito la tua messa, però in termini di qualità artistica sei molto bravo. Grazie mille. Grazie. Ciao. Da chi padre Raffaele, contamlo a tua donna lì, ma tai douche, bdin l'intervista l'allim tal-talian tiai. Intanto, Tina, kem nfakkarkom ukoll li dan il-weekend se ikun hemm it-tnedija ta' dan il-ktieb, il-ktieb Giorgia Bella għall-pinnies, ktieb verament sabiħ li l-ġimgħa dieħla wkoll se nrebħu wieħed. Giorgia Bella li matul dan il-weekend li ġej se ikun qed isellem lin-nies. Il-ġimgħa fil-kunċert fadal fit biljetti ġifieri jekk tixtiequ tiġu għal dak il-kunċert għamlu kuntatt mal-Palazzo Sant'Anton, imma apparti jekk se jiġi mniedi tal-ktieb is-sibt flaxxa ta' filgħodu fil-Palazzo Sant'Anton, is-sibt wara l-offsinar ġewwa il-Bianca Ġuratale Fawdex u l-ħadd imbagħad il-Palazz Verdalem Open Day u allura nirakkomanda illi intkom tiġu hemm. Min se nkun hemm ukoll kelli sehem żgħir fih ukoll se nkun hemmhekk biex niltaqa' magħkom ukoll, speċjalment mal-awċin, nixtieq ħafna niltaqa' mal-awċin għax tkun opportunità sabiħa. Waqfa żgħira, ftit riklami, imbagħad miegħi Shalom Guder, Carmel Cacopardo, David Casa, għandna raw ftit jistħoqilhomx jarġgħu ikunu. Xoħut minnom jarġgħu jkunu, xoħut minnom jkunu għall-ewwel darba membri parlamentari Ewropew. Bqa' magħna.
Mija Ghandi kifat tilkom l-Sharon Guder mill-naħa tal-Partit Laborista, kandidat tal-Partit Laborista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, l-perit Carmel Caccopardo li huwa naturalment kandidat tal-Alternativa Demokratika u l-Onorevoli David Kaza li huwa mhux biss kandidat imma fil-preżent jokkupa wkoll dan ir-rwol. L-ewwel mistoqsija li issa nagħmilha b'mod ġenerali ħalli nitlob il-mod il-mod sewwa. Sharon, x'fettilek? Jiġifieri inti kont ġurnalista, llum taħdem fis-Segretarjat tal-Kultura u Gvernijiet Lokali, inti qed tagħmel kors tal-liġi, x'kellek bżonna di? Għaċċa l-poter? Le, anzi, kontinuazzjoni ma' xogħol li kont inni nagħmel tunda l-aħħar 12-13 sena. Prinċipalment in-nies javuni permezz tas-sem tiegħi li tajt lill-Partit Laburista tru il-mezzi tax-xandir tiegħu, primarjament is-semgħu lini tiegħi fuq One News. Hemmhekk dejjem ħassejt li kont il-ġurnalist tal-poplu li fuq l-aġenda wkoll tal-pajjiż tellajt stejjer illi n-nies kienu qegħdin jimmeritaw li jkollhom tweġiba l-jum. Dejjem tkellimt ma' n-nies, żommejt il-kuntatt ma' n-nies għal hija l-ġurnaliżmu jibqa' għall-qalbi ħafna. Il-kontinwità li qed nara f'dan l-irwol li issa qed naqdi, ċwejja l-irwol ta' politiku, huwa bridge bejn dak li kont qed nagħmel qabel għal dak li kont qed nagħmel issa. Ċwejja li kontinwament nisma' n-nies għaliex il-politiku mingħajr n-nies ma jibqa' xejn politiku. Jien naf wieħed mill-gostijiet kbar li qed nieħu bħalissa huwa li nħabbad il-bibien nisma' r-realtajiet tan-nies. Titgħallem ħafna mingħand in-nies. Kull bib li titħol, kull dar li. Ma tħabtu lejlet l-elezzjonijiet u? Le, jiena fil-kas tiegħi matul il-korsa tal-professjoni tiegħi kont kontinwament qrib in-nies, jiġifieri l-istejjer kienu li tellajt fuq l-aġenda tal-pajjiż kienu primarjament motivati min-naħa tan-nies dejjem emment fl-irwol tal-ġurnalist, u għalhekk nemmen bil-kbir fl-irwol li inti qed tagħmel l-ewwel wieħed. Għaliex inti qed tistaqsi l-mistoqsijiet tan-nies, hekk għamilt jiena tul il-karriera tiegħi. Mela nsaqsik oħra mistoqsija tan-nies naħseb jiena li tal-anqas nofs Malta jisaqsuha żgur jew bejwet u nofs Malta ngħidu hekk. Il-fatt li inti meta kont ġurnalist kont fi żmien meta Alfred Sant kien qed jgħid le għall-Ewropa. Issa le għalissa u le mhux għalissa u le għax aħna m'aħniex ippreparati u għalija daqsxejn lob. Imma il-fatt huwa li inti kont ġurnalist f'dak iż-żmien. Dak iż-żmien kienet l-ewwel fażi tiegħi fil-newsroom tal-Partit Laburista fil-newsroom tal-One. Kienet l-ewwel darba tiegħi li votajt fl-elezzjoni tal-referendum, jiena minnaħa tiegħi votajt le li Malta tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Le mhux għaliex kelli kontra l-Unjoni Ewropea, le imma għaliex iċ-ċirkostanzi ta' dak iż-żmien derli li ma kinux jimmeritaw li Malta tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Ormai id-deċiżjoni ġiet meħuda, il-poplu iddeċida kif iddeċida, illum il-kwistjoni hija purament magħluqa issem tiegħi fil-Parlament Ewropew huwa li nimmassimizza l-vantaġġi u nimmitika l-iżvantaġġi. Ma saqsejtek ukoll kont x'temmen fil-Maltin dak iż-żmien allura? Kont nemmen fil-Maltin bħal madni nemmen fissa. Carmel, inti kont minn dejjem qed nassumi favur li tidħol li Malta tidħol fl-Ewropa. Għandek diża kont? Le m'għandix, ovvjament. Ġi kontent li din hija Ewropa soċjali għalik? Hemm xi affarijiet differenti saqsejt, jekk hemm diżappunt u jekk hux kontent. Diżappuntat m'inhiex għax in-nies mhumiex perfetti u l-istituzzjonijiet Ewropej mhumiex perfetti lanqas. Però l-Parlament Ewropew hija l-unika istituzzjoni demokratika fost istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. U hija l-iktar istituzzjoni li hemm bżonn tkompli tissaħħaħ biex iġġib to account lill-istituzzjonijiet l-oħrajn, inkluż il-gvernijiet. Ċirifieri. Ġi għandna bżonn minn joqgħod jgħidilna x'nagħmlu? Temmen f'Ewropa Federalista inti ġifieri. Xi kwistjoni, mhux kwistjoni ta' hemm bżonn min jgħidilna x'nagħmlu. Aħna diġà ddeċidejna li huma l-affarijiet illi niddeċidu aħna u li huma l-affarijiet li niddeċiduhom flimkien. Qed tgħid bħala derogi. Fil-moment meta Malta u pajjiżi oħrajn innegozjajna l-ftehim ta' assoċjazzjoni, qibilna x'inhu huma l-affarijiet li niddeċidu aħna u x'inhu l-affarijiet li niddeċidu l-Unjoni Ewropea. Nemmnu fil-prinċipju ta' sussidjarjetà. Jiġifieri li dak li jista' jiġi deċiż fuq livell lokali għandu jibqa' jiġi deċiż fuq livell lokali. Imma hemm ħafna affarijiet jew hemm numru ta' affarijiet illi minn natura tagħhom għandu jiġi deċiż fuq livell lokali. Allura konna ġa votajna x nafu fuq għal xi se nivvotaw għal xi qed toġġezzjonaw għal pereżempju l-issu tal-kaċċa tar-rebbija. Ix il-kaċċa fir-rebbija dejjem kienet li ma tistax. Il-kaċċa fir-rebbija hija kontra id-direttiva tal-asafar u dan huwa ħafna lob bil-kien. Il-gvern qed jikser il-weda d-deroga? Mhux kwistjoni ta' weda, deroga ma teżistix. Id-deroga qiegħda hemmhekk, id-deroga hija eċċezzjoni u hemm numru ta' ċirkustanzi. Mela x'qed jikser il-gvern? Għaliex mhux permess li jkun hemm kaċċa l-finijiet ta' sports. Mhux permess li toqtol lil-asafar għas finijiet ta' sports. X'i sports, dawn ma jħorġux jagħmlu sports, jiġri dawn jħorġu
Sports, tmur bil-bicycle. Ismani, huma għalihom huwa sports. Il-kaċċa. Il-deroga tal-kaċċa fir-rebbija hija għal numru ta' ċirkustanzi partikolari. Għal meta għandek issue ta' pests agrikoli, għal meta għandek issues konnessi mas-sigurtà tal-ajruport. Għal meta għandek issues ta' saħħa, dawk huma l-uniku ċirkustanzi li huwa permess li tisparaw toqtol il-lasafar fir-rebbija. Hija mhuwiex permess. Ġiġri hekk għasfur ma jkunx fir-rebbija ma jkun għaddej mill-airport jew kun hemm żmien fejn ikun hemm ħafna fnik pereżempju l-invadew l-airport għax ma jkunx. Fil-fatt hemm mhux il-fnik għax fuq il-lasafar ngħidu. Il-Prim-Ministru, ripetu, kull sena joħroġ ordni li jippermetti li jinqatlu speċi partikolari ta' għazafar li tkun madwar l-airport għax tista' tagħmel jekk jinsamex sarra Amerikani. Dave, taħseb il-Partit Nazzjonalista jridek lilek? Għalix le, naħseb il-Partit Nazzjonalista għamel setta kandidati, għazel setta nis, nisa jkunu kandidati, u naħseb illi il-kol kontent bil-kandidati. Miħu l-impressjoni l-ġodda għet jina ta' uktar importanza? Ma naħsif li u l-kas. Għalix, ovvjament, tinna ta' dik l-impressjoni, għalix minu ġdijt, ovvjament, ħajkun qed jidher ġdijt, pero naħseb li ma' mebda distinzjoni bej kandidatu li joħor. Mitkom, orajt, għan natija allowance għal minu kandidat issa. Pero inti fej kont f'daw l-ħar 5 snin? Brussels u Malta. Ma kif allura tibdew titfaċċaw iskom f'daw l-ħar sena? Ġviri, minix konvint li il-ħamsa li kontu il-sitta un-bat li saru sitta kontu daqsek prezenti fil-fibra soċjali. Ma għansa għasililek, inti taraħfer dal-komment? Ma naħsibx li għandek raġun li għalix aħna nivjaġġaw kull nar ta' tnejn u niġu kull nar ta' ħamis. Sa minn jivjaġġa jaf li mux il-pjaċir tijaj, naħseb li kandi nazri xaħġa li d-dajjaqni fil-mestier tijaj wa il-vjaċ li tuqot mur u tiġi. Pero ovvjament, inti qabel tiħu opinjoni minnant sħabek fil-parlament, normalment tiħu opinjoni l-għon minn pajizek. U allura kontinuament, tul il-ħames snin, kontet niġi Malta, nintaqa ma settur partikolari fejna fi, meta kelli il-rapport dwar il-reforma fil-VAT. Kelli nintaqa ma settur ta' negozju, kelli nintaqa ma settur ta' minn involut fil-settur ma' l-gvern, ma' NGOs. Ux biddilt? Għalix, biddilt ħafna, jena għamilt rapport li għandux li kien wieħed mill-aqwa rapport li kelli din il-leġislatura fil-fatt. Il-reforma li għamilna fil-VAT, naqas burokrazija, għajnuna aktar l-SMEs, reforma fil-. Pro din nis, bir-rispett kollu ġifiri, in-nis dam. Imma ħana jgħidlek, forsi vera l-Europa, il-Parlament Ewropew għandu problema ta' kif jagħmel komunikazzjoni aħjar man-nies. Issa rrid ngħid li aħna bħala Maltin naħseb għandna vantaġġ, anzi għax jiena naħseb il-medja tagħtna importanza kbira fix-xogħol tagħna. Issek kien sfortunatament ma qrajtx dak li għamilna aħna l-MEPs, il-problema jagħtihek mhux tagħna, però aħna minna ħilitna kollha il-problema jagħtihek għax kun ktibtu għal xejn. Ħana jgħidlek li ma naħsibx għax inti fl-aħħar mill-aħħar ir-rapport għadu hemm u jirrappreżenta lili fil-Parlament Ewropew. Però il-nuqqas ta' interess sfortunatament min-nies ma tistax tinġetti għalhom imbagħad bil-fors li jisimgħu xi ħaġa li ma jkunux iridu jisimgħuha. Bħal minn inti lecturer, inti taħseb li l-lecture li tagħti inti fil-klassi kulħadd joħroġ minn hemm u jkun jaf eżattament inti x'għallimtu dak il-ġurnata ma naħsibx li kulħadd. Ma ġidarba nagħmlu vox pop. Kif għamilna fuqkom? Ma naraw ftit in-nies x'jaħsbu fuqhom. Is-suġġett tinsix li huwa ħafna drabi mhux attrajenti wkoll. Ġifieri s-suġġett. Naħseb huwa tekniku ħafna drabi, issa immaġinajna kelli rapport ieħor li kien jitkellem fuq excise duties. Għajli naqra inti kemm muda ta' interess li tmur titkellem mal-Maltin ikollhom interess f'dik ir-riforma li tkun għamilt. Jiġifieri anke x-xogħol tal-Parlament Ewropew mhux daqstant attrajenti se kemm ma jlek ukoll. U hemm timeleg bejn meta tagħmel ix-xogħol u meta s-settur li ħajintlaqat jirrealizza eżattament x'laqtu. Aha, għana raw ftit dan il-klip għasajir fuqkom u xaħzbu innis fuqkom. Għana raw. David Kaza, xaħmel fil-Parlament Ewropew f'dawn l-axħar 5 snin? M'għandix xkien ideja. M'għandix ideja? Le, offen, ma nafx nsemmi. Le, m'għandix ideja. No, nafx. M'għandix ideja. M'għandix ideja. Laqaxi. Zgulli li. Zgulli ma nafx.
Mandi xidej, jem. Bħan ċinsi għu l-forid, ta' specialment fu l-Parlament Ewropew. Asna di temer u għas. Saqsejna lill-studenti. Taf minu xarlong uder? Taf minu dan? Ija, xarlong uder. Xiam? Ġurnalist. Da taf minu? Ija. Minu? Guder. U xiam? MEP, kandidat għall-MEPs. Leħi, minix informat. Taf minu dan? Xarlong uder. Xarlong uder. U xiam? Ma nax nafikin jaqra news xidarba ġifiri, jilu ħafna ma. Le. Għas idea. Ma tanċina politika ta. Xarlong gude. Xiam? Eja, ħajkun MEP. Mandiċ ideja. Fera mandiċ ideja. Mxie ministru da? Kelli ideja tijaw. Ma palessek kenzej ċismu. Xiam? Ġurnalist. Karmel Kakopardo, għandu ċans jiġi elett fil-Parlament Ewropew? La. Għalfej? Għax naħseb li hemm ħafna ħud kbar biex jikkompeta magħhom. U ġor jekk għandu ċans jitla wieħed tal-alternattiva żgur għandu kassola jkun. Jista' jkun ma nafx. Taf minnu? Jien nafx huma. Ħanħu minn żgħażagħ ma tantx għandha dik naħseb is-support hawn. Ma għandix idea minnu. Qed tistaqsi l-bnedem ħażin bħalissa. Ma nafx. Taf minnu? Le. Ma nafx taf imni. Jallu. Miskont jekk inni se tieħx il-fiduċja? Iva, għandu ċans bħal kandidat kollha l-oħra, nistaponi. Ifhem, kulħadd għandu ċans imma naħseb forsi mhuwiex one of the favorites. Dan, all right, mistoqsijiet, ċantkom sot tkun iktar l-università. Imma dina interessi. Ġifieri, ġieni rajt xi wħud minnkom hemmhekk kellna seminars u l-istudenti qed jorganizzaw ħafna. Però din naħseb marbuta ħafna mal-perċezzjoni tan-nies dwar il-Parlament Ewropew. U x'taħseb għad hemm din l-idea illi jisu mhux kif nagħmlu mal-membri parlamentari Maltin. Naqbel 100%. Kif se tbidlu għad? Naqbel 100%. U waħda mill-aktar argumenti li jiena fil-kampanja elettorali tiegħi tinpoġġi l-qudiem il-bżonn li nikkomunikaw aktar man-nies li qegħdin iseguna mhux biss bil-mezzi tradizzjonali, jiġifieri permezz tal-mezzi tax-xandir, imma anke permezz ta' mezzi oħrajn ta' komunikazzjoni. Jiena jidhirli li fil-Parlament Ewropew isir xogħol utli ħafna, però dejjem ikun hemm il-bżonn u l-ħtieġa illi nikkomunikaw. Ikun inutli jsir ix-xogħol u mbagħad finalment ma jiġix ikkomunikat. Jiena inħossni kuntent ħafna illi nista' ngħin f'dan il-qasam anke minħabba l-background tiegħi ta' 12-13 sena fil-ġurnaliżmu u għax David ipprova jgħin. Għamel, per eżempju, l-issju marbuta mal-immigrazzjoni. Jgħid kemm hija rtuħ traditur u x'hekk, Dave. Ma kienx taqsam ma l-immigrazzjoni. Mela, maċiex. Ma ċittadinanza, so. Jek tara l-Europa kolla, dana moċet ħanibnu l-Amerika mil-ġdita, u għalix dejjem kien hemm nuqqas ta' interess dak għandu x'taqsam Parlament Ewropew. Biżejjed u qed jara l-istatistika ta' kemm joħorġu nies jivvutaw madwar l-Europa kolla. Jiena fi żmieni meta bdejt naħdem favur l-Unjoni Ewropew da ma kienx illum għax il-konvenjenza qed tgħidli nagħmel hekk, kienu għamlu intervista ma' wieħed mill-aqwa personaġġi soċjalisti li kien jeżistu fl-Ewropa li kien jismu Jacques Delors. 72% tan-nies kollha fl-Ewropa kienu jaħsbuha fwieħa. Ġbidda biex intikom eżempju ta' kemm il-komunikazzjoni u tinsix il-Kummissjoni Barroso fil-fatt għamlet kummissarju responsabbli apposta għall-komunikazzjoni biex suppost dan innaqsuh. Però sfortunatament ix-xogħol huwa tant ħafna drabi huwa tekniku li n-nies ma għadha ma tħossix viċin ħafna dawk is-suġġetti. It-tort huwa tan-nies, it-tort huwa tal-istituzzjoni. Lejn naħseb it-tort huwa tagħna wkoll idu nissimplifikaw iktar, irridu forsi nkunu iktar preżenti fil-medja. Biktar aspetti naħseb sempliċi li wieħed ikun jista' jifhimna. Wieħed mill-affarijiet li ppruvaw jagħmlu Karm il-Partit Nazzjonalista kien li fuq dil-issue ta' ċittadinanza ħaduha qudiem il-Parlament Ewropew. U hemmhekk infetħu b'in is-sema il-Partit Laburista u l-Gvern qal isma' din hija su tradiment li għandna qed nikxfu il-problemi tagħna mal-Ewropa, il-Partit Nazzjonalista jgħid l-Ewropa qegħda biex tagħdem għaliex x'għamlu ħażin jew x'għamlu tajjeb il-Partit Nazzjonalista f'din l-issju.
Jina naħseb li... Għanna nżawek l-Europa. Iktar mill-li ħażinu tajjeb li naħseb li ma kienx adattat kien li fokaw speċifikament fuq Malta. Fil-waqt li il-problema jidher li qiegħda f'diversi pajjiżi oħrajn. Din il-ġimgħa smajna minnha l-bieraħ smajna li hemm xi ħaġa sim li għaddejja fil-Parlament Ingliż ukoll. Ovvjament hemm issues kull pajjiż għandu l-interessi tiegħu. Però naħseb li kien tajjeb li tqanqlet id-diskussjoni fil-Parlament Ewropew. Taqbel li jagħmlu hekk. Imma li ma qbilx li insistew għal dawk ir-referenti fuq Malta, fil-fatt il-grupp tal-Greens anki f'konsultazzjoni magħna, insistejna li nneħħu r-referenti. Wija ma da lob il-kliem letteralment lob il-kliem. Le mhuwiex lob il-kliem, huwa differenti, tagħmel differenza. Li inti titkellem u tgħid isma' jidhirli li xi ċittadinanza għandek kontakjeta b'dan il-mod, iva u li fid-diskussjoni. Jissemmew l-eżempji differenti, no problem, imma jiena naħseb li kien ħażin. Għaliex kontu traw ħażin, Charlon? Fuq din il-kwestjoni ftit kummenti għandi xi ngħid, segwejt anke d-dibattitu tal-biraħ fil-Parlament, derli li kważi kważi ma ħareġ xejn ġdid, il-kwistjoni ormai llum hija magħluqa, il-kwistjoni ġiet magħluqa flimkien mal-Kummissjoni Ewropea f'temp ta' ftit sigħat, jekk tistaqsi x'inhi l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista llum fuq din il-kwistjoni ngħidlek li issa jiena ma nafx x'inhi l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq dan il-programm ta' ċittadinanza b'investiment individwali. Naħseb pożizzjoni waħda għandu illi l-poplu Malti għaw ma jridx jara jibbenefika minn dan il-biljun euro flus. Illi wara kollox musta jmorru għalija, musta jmorru għall-Onorevoli Kazza, musta jmorru biss għall-Perit Karmek Kompardu, se jmorru għalina għall-kol. U meta tara artikli fuq artikli, in-nis iridu li issa iridu nibdew nieħdu l-frott il-benefiċċji minn dan il-programm. Taqbel, jew ma taqbilx. Jien assolutament ma naqbilx. Ġifieri u meta ħadd fil-Parlament Ewropew kont għad li ħanamel dan f'Novembru tas-sena li għaddiet waqt Kunsill Ġenerali għaliex rajt li l-Partit Laburista ma jrid jisma' minn ħadd, trid jgħaddi bromblu minn fuq kulħadd. Fil-fatt l-iskema biddilha darbtejn, tlieta, erba', tajjeb aħna li ridna li l-iskema tkun marbuta ma' residenza u fil-fatt kellu jċedi l-Partit Laburista mal-Kummissjoni. Li aħna tlabna tliet snin imma għażdik il-ġurnata ma rdejtuna. Ma għanajdlek, aħseb u għal-gvern li marriċ jaqas jorbota ma' ġurnata, inti stajt tapplika għal-ċittadinanza tana minar ma' tirfes Malta jew għawdex. F'daqqa waħda mbagħad mal-kummissjoni kellu jċedi l-gvern. Imma ejja ma' ninsewx, id-dibattitu ma' kienx jiffoka biss fuq Malta. Id-dibattitu fil-fatt fil-Parlament Ewropew kien jismu EU citizenship not for sale. Ġifieri imbagħad iva ffokat fuq Malta. Però d-dibattitu ma' kienx kontra il-Maltin imma kontra skema. Id-dibattitu ma kienx kontra Malta imma kontra skema li qed jintroduċi bil-fors akkosta kollox il-Prim Ministru. Naħseb dan tkellmu kontrih, mhux biss tal-Partit Popolari Ewropew, imma l-maġġoranza tas-soċjalisti, il-maġġoranza tal-partit tal-ħodol, il-maġġoranza tal-liberali, jiġifieri ikollna reżultat ta' 560 kontra 22 kontra 22 iva li rnexxiet li mal-Kummissjoni Ewropea ġejna maqbula id-deċiżjoni ġiet maqbula fi ftim ta' ftit sigħat. Ċedu għal dak li ridet Vivien Redding u għamiltu tajjeb. Għax għall-inqas illum li ċedejtu li l-Prim Ministru kellu jbaxxi rasu għall-Kummissjoni biex taċċettaw residenza. Jien kont nippreferi illi tkun itwal iż-żmien u dak li jkun irid ikun sar Malti. Mhux għax għandu l-flus jista' jiġi hawn u għassa x'għandu l-flus ħajsir Malti għaxu sinjur, għaxu miljonarju, imma l-inqas sena u ħanqogħdu b'seba' mittel fajn ħallek mill-istorja magħluqa xarlo min jifhem l-affarijiet ta' kif isiru fl-Unjoni. Ewropej ma jitkellimx bħalek, għaliex jitkellem b'mod li l-Kummissjoni ħad tkun ukoll b'700,000 fajn. Għandek Parlament Ewropew li se jkun b'700,000 fajn. Li dak l-arranġament li sar għax hawn mhux qed nagħmlu arranġamenti ma' tfal, dak l-arranġament ikun arranġament illi l-intrabat miegħu l-gvern u l-gvern jimxu fuq. Nifhem ħafna xi trid l-Unjoni Ewropea, ma nifhem ħafna aktar xi xiriet il-poplu Malti għawċi, il-poplu Malti għawċi jrid li dan il-programm issa nibdew naraw il-benefiċċji tiegħu. Il-poplu Malti għawċi għajja jara il-botti u r-risposti fuq dan il-programm. Stajna minna. Elezzjoni oħra importanti. Ħan ispiċċaw mbagħad tista' tkompli. Stajna minna forsi l-affarijiet mod differenti b'mod aħjar, min għajreb dodu. U il-komunika dwar il-Prim Ministru, però li l-affarijiet setgħu jsiru forsi b'xi mod aħjar, dik wieħed ikkonċedejnija. Imma li wara li ngħalqet id-diskussjoni flimkien mal-Kummissjoni Ewropea bħal donnu l-Partit Nazzjonalista jerġa' jqum mir-raqda, jerġa' jistenbaħ u jrid jerġa' jirreattiva mill-ġdid proċess ħieħta ta' diskussjoni dan l-aħħar jien kont qed naqra dak il-qal il-President tal-MHRA u proprju qal isma' issa
diskussjoni maluqa, ejja nibdew naraw il-benefiċċji minn dan il-program. Il-kas ta' ċittadinanza huwa proprju mod kif ma jsirux l-affarijiet. Mhux xi ftit aħjar kellhom isiru, kellhom isiru suriet in-nies b'konsultazzjoni sew mill-bidu. Biltu ma' dan il-programm? Ma fimtek. Biltu intkom ma dal program? Aħna minna pratikament il-konklużjonijiet li kien hemm dwaru għamilnihom inizjalment meta bdiet id-diskussjoni. U li kellu jiġri kien illi qabel ma fattara kellu jibda l-konsultazzjoni mal-Unjoni Ewropea mill-bidu nies. U dak kien l-iżball. Jiena naħseb hawnhekk in-nies iridu sarħan il-moħħ. Forsi minna bħala kandidati li ser nikkontestaw l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Jiena jekk hemm il-darba u sħabi tal-Partit Laburista jekk hemm il-darba jkunu eletti fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, żgur mussar jagħmlu bħal dak li jagħmlu l-Onorevoli Kaza flimkien ma' Dr. Roberta Mezzala illi jmorru hemmhekk fil-Parlament Ewropew u b'xumot juħor jugżaw jew inkella jħamġu isem pajjiżna. Jiena llum nixtieq comfort illi inti dak li għamilt fil-Parlament Ewropew fl-aħħar b'mod partikolari fl-aħħar sena meta hemmhekk inbidlet il-leġislatura tieni l-comfort illi ma tarġax. Għaliex ma nix nużaw għad il-istituzzjoni? Ma tullu l-bazzin. Għalla jidak għalfej, għaxu kien vota kontra. This is it. Għalek da għaxu. Ġveri inti ma tiddeja. Ġveri inti ma tiddeja. Ġveri inti li tmur fil-parlament Ewropew tarġax ħammeċi sempajisna. Għati ċans, għaw mux għedin fuq s-sempajisna. Għana jidak. Daw votaw kontra, għaddu ma jistaw xie jaċċettaw. Illi huwa proprju għalek li l-Partit Nazzjonalista rrid li Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea biex meta jkollna gvern illi jkun qed jiżbaljaw ma jrid jisma' minn ħadd, ma jrid jisma' minn u jrid jgħaddi rombru minn fuq kulħadd, għandu konna istituzzjoni fl-Europa. Il-mar uddi ma unajdula da sew, fl-axħar mill-axħar ma ninsewx, il-ċittadinanza li jridu jibiegħu l-Partit Laburista, mhix tal Malti biss, qed inbiegħu wkoll iċ-ċittadinanza Ewropea. U xi ġifieri qed inbeħlek iċ-ċittadinanza tiegħek u l-gvern ma kellux il-kirjanza laqqas li jmur għall-inqas jiftiehem mal-Kummissjoni jew mal-Kunsil tal-Ministri. Allura b'xallu għadhom assolutament. Romblu, minn fej toħroġ? Għaliex. Romblu, iġveri il-korpi kostitwiti, il-korpi kostitwiti li ġojnjaw l-gvern fuq dan il-proġett. Ifisser li kienu parteċipi f'dan il-romblu. L-MHRA hija waħda minnhom li kienu. Ħanaraw fuq issue oħra, xirt nidħol fuq diversi issue, fuq di tkellimna smajna ħafna ma sensu fuq issue oħra, issue żgħira. Imma dwar il-famużi pagi tal-MEP. Naraw ftit x'għalunna żewġ MPs li jinsabu jaħdmu hemmhekk ukoll. Għana ħorġu dal-fiċe. L-MPs jitħallsu 8,000 euro fix-xar. Barra dan jieħdu 300 euro kull ġurnata biex iħallsu għall-ikel u għall-akkomodazzjoni. Il-Parlament Ewropew iħallas ukoll għall-ivvjaġġar kollu li jagħmlu l-MPs. Allura l-paga tal-MPs hija ġeneruża wisq? Iva. Naħseb li hija ġeneruża. Żejjed ikun żball illi MEP jiġi hawnhekk sempliċiment minħabba s-salarju ta' hawnhekk hija ġeneruża fis-sens monetarju, ma x-xogħol mhux daqshekk ġenerus. Hawnhekk ma tagħtix taħdem hawnhekk u qed tiftakar u importanti li ngħiduha illi inti tkun tlaqt il-familja, tkun tlaqt il-ħbieb u tibda tgħix ħajja terremit waħdek kważi għall-ġimgħa sħiħa u minn xi ħaġa faċli. Tajt li tkun ta' faċli ġdieħer, u verament, u hija pagi deċiżi mhux mill-delegazzjoni Maltija, dajhom mill-Gvern Malti, u ma pagi deċiżi mill-Parlament Ewropew innifsu. Tinsiex li membri parlamentari Ewropew mhumiex ġejjin minn Malta biss, imma ġejjin diversi pajjiżi oħra, fejn il-pagi ta' membri parlamentari huma ogħla minn ta' membru parlamentari Ewropew. Għandek pajjiżi li hawnhekk jiġu membri parlamentari Ewropew li jkunu servew ta' membri parlamentari f'pajjiżhom li ma jkunx ix-xewqa tagħhom li ġew hawnhekk ma jibqgħu servu f'pajjiżhom l-ewwel nett maħabba l-loġistika tal-għajx u tal-livell tal-ħajja tiegħek. U tuqgħu ċanka l-kundizzjonijiet tas-salarji fil-parlamenti tagħhom huma ogħla minn ta' membru parlamentari Ewropew. Paga ta' MEP Malti hija daqs paga ta' MEP Ġermaniż, daqs MEP Taljan, daqs MEP Ingliż, daqs MEP Spanjol. Għaliex MEP Malti għandu jkollu paga inqas minn ħadd ieħor. Jiena nemmen illi inti meta tkun fuq post tax-xogħol taqla paga daqs kemm inti taħdem jew kemm tagħmel xogħol. Ġifieri l-argument huwa għaliex Malti għandu jkollu paga inqas minn MEP ieħor. Issa jekk xogħol jew baxxa dik hija kwistjoni oħra, ma ngħidin ngħidu jekk qegħdin membri tal-Unjoni Ewropea u MEP Ġermaniż għandu paga X, MEP Malti għandu jkollu l-istess paga. Qed tgħid li lent.
Le, mux għattaj dek li għatna jdak miġt minn telef għadu zbala xija 6,000. 6,000. Issa għek il-Times, il-Times tal-2008, Evan Camilleri jirrapporta li għandhom kept 7,000 a month, umbat mill-allowances. Mansur. 6,000, issa bim minnum titħallas l-appartament tijak, titħallas biex tijkola xija. Iva, ma anki, jina mill-pagga tijak. Iva, tamil, isma, imma, sekonda zaħir, sanda għok għandek inti mara ta' ministru, għettiħu da' SMPs. L-appartament mux mill-allowances. Għandek mara ta' ministru f'pajjiżna bħalissa li taqla daqs żewġ MVPs f'daqqa. Għandek deputati fil-backbench tal-Labour Party għalaw iktar milli jaqla MVP bil-konsulenzi. Issa morara inti minnu, maċ inti ġurnalist f'poċxolok inti ta' għamlu. Ma' inti għattajt. Emmem għetnaj li għem deputati fuq il-backbench tal-Parti tal-Labour bil-konsulenzi mux jaċċeduni li li bħala MVP. Is-sinti tajt li jekk huwa għolja għax-xogħol li tagħmlu jekk inti tmur hemm biex ma tagħmel xejn. Iżgull li qed titħallas ħafna. Però jekk tmur hemm biex taħdem, jekk tmur hemm biex vera tagħmel xogħolok, naħseb jina kif qalet Claudette Tabella Baldacchino. Ma naħsib li jekk jitħallas Taljana x-xogħol li jagħmel b'dik il-paga il-Maltin għandna nitħallsu inqas, jiġifieri il-paga hija dik li hi ma ddeċidejniex aħna, iddeċidiha l-Parlament Ewropew kollu. Naħseb inti tiġġudika l-paga kemm hija li jgħolli fuq l-istatistika tax-xogħol li jkun sar fil-Parlament ta' kwalinkwa deputat. Karm, taħseb li l-istituzzjonijiet huma qed jieħdu Wis ħsib tagħhom infushom? F'liema sens? F'dan is-sens, jiġifieri li għandek istituzzjonijiet li għandek strutturi li qed jiswewna pereżempju l-famuża ta' Strasburgu sa' vera hemm issues storiċi. Imma l-fatt huwa li da biex iċċaqlaq parlament sħiħ qed tiġi tiswa elufijiet u miljuni kbar. Miljuni. Iċċaqlaq ta' Strasburgu tiswa miljuni u fil-fatt. Ejja kwestjoni politika bej Franza u l pajjiżi. Essenzjalment, mhux il-partit tal-ħodor biss ma jaqbilx, hemm diversi. Pratikament il-partiti kollha ma jaqblux. Ifimni, il-paga tkun ġustifikabbli jekk kienx jekk tagħmel xogħolok jew le. Issa jekk trid tagħmel xogħolok hemm fejn tagħmel. U jekk ma tagħmilx tista' tpappija. Ma ħames snin tagħmel ma tibqax. Insomma ta'. Mhix faċli. Ma ftit komment għandix ngħaddi wieħed aktar jiġġudika l-outcome milli l-input inkwanto ta' flus. Il-kwistjoni tal-gas, tistgħu tgħiduli kif dal-pajjiż qed ngħid sa di daqsxejn pan, sa huwa daqsxejn lob bil-kliem. Ma anke fuq il-gas ma naqblux f'dal-pajjiż, imma jien għadni s'issa ma nistax nifhem kif jirnexxielna f'dal-pajjiż fuq kollox ma naqblux. Jiġifieri hija skużawni imma hija skill hija ħila li naħseb jiena dal-poplu biss ġara qed nitkellmu għandna bżonn. Enerġija nadifa, tnej li huma żewġ partiti, għanzi tliet partiti jaqblu li għandu jkollna dil-xaqliba, dil-xaqliq għalejn il-gas, u sa' għansitra għadna ma naqblux. X'inhi l-problema tal-Partit Nazzjonalista, tal-Alternattiva u tal-Gvern fuq il-pożizzjonijiet tal-oħrajn. Għafra il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalisti hija ċara, ġifieri għen għat-tieni darba sa l-ewwel ta' ċittadinanza u mbagħad issa il-Gvern ma jrid jisma' minn ħadd irid jgħaddi minrombu minn fuq kulħadd basta ta' għaddi tiegħu. Jiġifieri jiena hawnhekk irrid nagħmel kif għamel il-kap tiegħi nhar il-ħadd li għadda nirringrazzja anke lil Alternattiva għax fuq dan l-ixu għall-inqas l-Alternattiva kienet ċara daqskemm kien il-Partit Nazzjonalista. Hemm miżuri oħra li l-Gvern jista' jieħu biex ma jħallix lin-nies ta' Birżebbuġa u Marsa Xlokk jgħixu f'periklu illi jistgħu nevitawh. U nistgħu nevitawh billi l-Gvern jagħmel dak li sar diġà f'pajjiżi oħra, billi noħorġu il-barra mill-port, billi nikkupjaw dak li għamlu Livorno, dak li għamlet Ancona għax ma tantx insemmuha. Tajjeb jiġifieri joħorġu l-barra u jibnu breakwater barra mill-port. Għaliex hemmhekk għall-inqas inti tista' tagħmel vera ħadd iħu iktar żmien u naħseb il-Partit Nazzjonalista għandu jagħti iktar żmien lill-Gvern. Vera qiegħda premessa elettorali il-Prim Ministru intrabat b'terminu ta' żmien, però jiena ma niddejjaq xejn kull il-Prim Ministru ngħidlu hawnhekk qed nitkellem ovvjament fissim m'għandix dubju li l-Partit Nazzjonalista jaqbel miegħi, ngħidu Prim Ministru ħul ħin li għandek bżonn. Insija dik il-wed elettorali, insija dik il-wed elettorali, imma l-inqas tpoġġix ir-riskju ta' residenti ta' Marsa Xlokk u Birżebbuġa. Ġieli qed tgħid il-Prim Ministru qed jorbod din fuq il-karriera politika tiegħek. Fejn jipparkja t-tanker tiddependi l-karriera politika tiegħek u qed jorbodha fuq din biss. Xorlok, din hija serja. Jekk għandna Prim Ministru se jorbod fuq dan l-argument, għalija hija importanti. Alla ħares il-poplu Malti jkollu jorbod fuq dak il-qal il-Partit Nazzjonalista qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Ma' irridu niftakru li bħallhom ġimgħa
għallunġi mal-poplu Malti Wawċi ser ikun e għat jibda jesperienza fit-tini u it-tillet jum tijaw traħħis fil-kontijiet ta' dawlu tal-ilma. Din il-problema li għandu l-Partit Nazjonalista għat-tini darba ma jriċ li l-poplu Malti Wawċi jibbenifika minn traħħis tal-kontijiet ta' dawlu tal-ilma. Għaliex? Għaliex il-mod ta' kif ġapruħu qabel l-elezzjoni ġenerali minn dikjerazzjonijiet bħal nivvota mill-qalb, minn dikjerazzjonijiet oħra bħal gimmick tal-millenju, sieħbu Tonio Fenek li qal il-kontijiet iridu nidrawhom, it-taffiġa li kienu deskrivew illi jekk joħsu l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. L-Elisin in Wonderland, il-bużieqa ta' sapun, dawn huma kollha dikjerazzjonijiet huma relevanti għaliex dan huwa proġett wieħed dwar l-enerġija. Dan huwa proġett wieħed illi f'pajjiżna propju il-ġimgħa d-dieħla ser inkunu din l-esperjenza u l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma bl-irħis qed għall-familji Maltin Wawċi. Minar ma kienna bżonn it-tanker jidħol hemmhekk. Għaliex il-proġett issa li xulha hija li nużaw il-gass u laqas hija l-kontijiet. L-issu hi il-riskju fejn se jintefa'. Fl-opinjoni ta' alternattiva, it-tanker ġewwa l-port jitfa' riskju fuq il-power station, jitfa' riskju fuq in-nies. U dak għandu joħroġ barra l-port. Għamil għalilkom dan? Xiġifier minn għalilna? Ajwa, aħna kapaċi naqraw l-rapporti, għanna l-background professjonali tagħna wkoll u kapaċi niġġudikaw. Illi ġewwa l-port ikun hemm riskju, avolja huwa riskju żgħir, imma hemm riskju ta' devastazzjoni tal-power station. Jfisser li tinqeret. U dina ma qalix biss Vakkari fir-rapporti jew tar-riskju, ikkonfermaw ukoll Papadakis. Waqt il-public hearing ta' nhar it-tnejn. Però ħalli nifhmu ftit, aħna f'Malta il-petrol ġa jidħol bil-tanker, zux hekk. Imma nżidu mar-riskijiet tgħid? Le, x'qed ngħidlek? Isma' fil-każ qed nitkellmu fuq qed ikun. Għax l-argument ilu jinstema' u naf x'inhu l-argument. L-argument huwa l-qajjenza għadu kif kellna l-gass għall-pinnies u tneħħa. Ekku. Għandna l-petrol għall-pinnies ukoll u jrid nitneħħa. Imma mhux ma matużalix il-ħasna tal-petrol għall-pinnies biex iżid riskju oħrajn. Issa għaldija. Il-problema tal-petrol kienet li ostingat kien ta' assigurazzjoni li fil-2007 ħajtneħħa. Għadu għem. Imma ġifiri, inti jettajt imma, ekket nifmu jessu. Bixu hija, l-frekwenza tar-riskju. Lele, il-riskju huwa ikbar dana, x'inti ma tajtniex ċans nagħmel hemm iżgħar. Ir-riskju huwa ikbar minn ċirkostanzi oħrajn li ġa għandna. Ġifieri il-gas fejn dal-vapur fih innifsu huwa riskju ikbar. Huwa riskju differenti. Għax riskju dejjem. Huwa riskju differenti huwa riskju sostanzjali. Riskju sostanzjali li qalu darba kull 10,000, darba kull 100,000. Le, mhux dak li imment, sorry, le. Inti mhux id-darba kull 10,000 sena tittara, x'inhu hija konsegwenza tagħha? Għax jekk inti sena oħra, sentej oħra, ħames snin oħra jinqalalek incident u jista' jinqala' incident. Jista' jinqala' incident minħabba ċokon tal-port. U wara daqsxejn il-problemi kbar li hemm diġà ġewwa l-port ta' Marsa Xlokk meta jkun hemm maltempata, ara l-vapur jiċċaqalqu. U inti kif tista' żomm il-vapur li minnu jiddependi s-supply tal-gas f'postu u allura tassigura security of supply. Aħseb għalhekk tagħmlu f'nofs baħar allura. Ewa, imma sorry, imma f'nofs baħar tibni struttura adattata. David. Apparti illi dal qed jgħid Karmi, apparti r-residenti għandek hemm, apparti li hekk intajru l-power station, addiju l-ekonomija ta' Malta. Apparti hekk intajru l-power station ma jkollniex qasilma għax mbaqax inti kif taf kif jaħsolha. Il-konsegwenzi wkoll mhux biss il-periklu 50% little tkun kieku kellu jsir dal-inċident, jiġifieri joqtol kemm alla ħalaq Maltin li jgħixu f'Birżebbuġa Malta. Apparti da ħanispiċċaw bla power station, ħanispiċċaw bla dawl, ħanispiċċaw bla teknoloġija. Ħanispiċċaw bla fabriki. Dan mhuwiex riskju kbir. L-ekonomija tagħna titkisser. Ġifieri il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Tal-Oġġa. Permettini. Ara kif ġara l-ċip bla Power Station. Iviva. Iżgur. Imma ġifieri il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Tal-Alternattiva qed jgħidu li ir-riski huma sostanzjali bl-informazzjoni li għandkom qed tgħidu riski. Issa il-Gvern qed jgħid li le. Nirrispetta ħafna l-opinjoni. Tanker se jipparkja. Nirrispetta ħafna l-opinjoni tal-Perit Karmi Capoguardo, però jkolli ndur fuq sħabi tal-Partit Nazzjonalista li fuq dan is-suġġett m'għandhomx kredibilità biex jitkellmu dwar dan is-suġġett. Għaliex għal sena wara sena komplew jabu li n-nies tan-naħa tisfel ta' Malta b'mod partikolari ta' il-ħawi ta' Birżebbuġa u Marsa Xlokk. Ma rridux immorru ħafna l-botta. Fil-żona ta' Marsa Xlokk porġew
power station illi taħdem bl-aktar fuel illi jniġġes. Ta' bħal donnu, dana bħal donnu irridu ninsew. Irridu ninsew illi kien hemm minn tal-parir illi nignoraw il-parir tal-avjazzjoni ċivili, il-każ illi żvela il-Prim Ministru il-ħadd illi għadda fejn qali li isma' jekk kien qala xi ħaġa kien hemm Ministru bravo qali li jekk kien qala xi ħaġa neħtlu aħna garanti. Insew illi pereżempju lil tal-Freeport Parir, Iva, ma fuq, lele, et nitkellem fuq kredibilità, et nitkellem, ħaniġi u kolla t-ġiba tijak, et nitkellem fuq kredibilità, għalix il-nis, illum iridu jġiddikaw l-Partit Laburista fil-Gvern u l-Partit Nazjonalista fl-Oppozizjoni anka fuq kwistjonijiet ta' kredibilità. Ġifiri hawnhekk ukoll irrid insemmi, tal-Freeport. Tiddefendih inti l-użu tal-heavy fuel oil? Tiddefendih l-użu tal-heavy fuel oil? Għandhom m'hux distinzjoni għandru l-Partit Laburista, l-lum m'għadhomx l-Oppożizzjoni, l-lum qegħdin fil-Gvern. U allura dak li sar mill-Partit Nazzjonalista l-lum ingħalaq issa l-lum hemm 36,000 votes jodda u għamlu tajjeb li rebħu b'dan għax ħadmu għaliha, imma l-verità l-lum intom qegħdin fil-Gvern u intom qed tagħmlu dal-proġetti. Jiġifieri li inti aħna ngħidulek Sur gvern, għamil proġett differenti minnek. Il-pajis kellu l-opportunità. Il-pajis kellu l-opportunità. Il-pajis kellu l-opportunità. Nirrispetta ħafna u nirrispetta kif għamel il-Karmel Kapu Pardo u l-Arnet Kassol. Il-kellhom il-kuraġġ jitkellmu kontra dal-proġett kif qed titkellem fl-aħħar mill-aħħar il-maġġoranza assoluta tal-poplu li jgħixu marsax l-okku berżebbuġ u li kitbu lill-Prim Ministru biex jgħidulu. Mela, fuq din għan orbot ftit hawnhekk għaliex il-ħin qed jgħaddi u xtaqt noħorġu l-klib tal-Kummissarju Tonio Borċ, klip numru 3, li titkellem fuq ir-rwol tal-MEPs, għax imbagħad trid nikkonkludi ftit. Billi tgħidulli dan ir-rwol kif intkom mela intkom potenzjalment tistgħu tkunu qegħdin ġodd l-istituzzjoni, il-Parlament Ewropew, kif issues bħal dawn, issues fuq livell nazzjonali jista' jintuża il-Parlament Ewropew b'mod illi jista' jgħinha insolvu dawn l-issues. Ammorru għal klip numru 3 ta' Tonio Borċ, għal-Kummissarju Tonio Borċ. L-rwol tal-MEPs kemm huma importanti għall-Kummissjoni? Dejjem kellhom rwol importanti u issa wara l-Trattat tal-Lisbona saru iktar importanti għaliex għax kull liġi li tipproponi l-Kummissjoni, Kummissjoni biss tista' tipproponi liġi fl-Unjoni Ewropea, però mbagħad tiġi approvata mill-gvernijiet permezz tal-Ministri fil-Kunsill tal-Ministri u mill-Parlament Ewropew. Issa bir-riformi wara l-elezzjoni li ġejja se jkunna 751. Mela l-ut li nipproponi liġi jekk ma jkollix maġġoranza fil-Parlament u allura importanti li l-MEPs mhux biss il-Maltin imma ta' gruppi differenti u ta' nazzjonalità differenti inti żżomm dejjem rapport tajjeb magħhom ħalli meta jkollok bżonn li tgħaddi liġi inti ssib l-appoġġ tagħhom. Ħafna drabi jagħtulek ġieli ma jagħtulekx u ġieli jgħidulek iva però b'dawn l-emendi u allura trid tagħmel ħafna kompromessi f'dan l-aspett. Jiena nżomm kuntatt mal-membri parlamentari Maltin imma anke mal-membri parlamentari oħrajn. Jiġifieri hawnhekk ġejjin u sejrin min jikkellimni fuq ħaġa, min jikkellimni fuq oħra, kulħadd ikollu il-suġġett favorit tiegħu u fejn nista' nipprova ngħid. X'inhi l-opinjoni tiegħek dwar il-kost tal-Parlament fi Strasburgu? Ara, għal min qed jismana wieħed jagħti malajr l-istorja tal-Unjoni Ewropea, meta bdiet sitta biss kien hemm. L-Ingilterra kienet l-ewwel ma ridiġ tidħol, u mbagħad meta pprovat tidħol Franza ma ridiġ u mbagħad fl-aħħar daħlet fin-1973. Mela sitta kien hemm biss. U dawk is-sitta tlieta minnhom jitkellmu bil-Franċiż. Franza kienet waħda mill-founding members. U fit-trattati hemm illi darba fix-xahar il-Parlament Ewropew jiltaqa ġewwa l-belt Franċiża ta' Strasburg. Biex timbidel dik, trid il-kunsens ta' Franza wkoll, ma sifri Franza se tiffirma biex timbidel. Jiġifieri dik hija s-sitwazzjoni llum jekk timbidilx hemm pressjoni kbira biex din timbidel.
għaliex ħafna jaraw inkonvenjenza parti di spiża involuta, però din hija parti mill-logħba skont ir-regoli. Jiġifieri ir-regoli jgħidu li xi ħaġa fit-trattat biex tinbidel trid tinbidel unanimament u din qiegħda fit-trattat, allura Franza għandha dritt tgħid isma' jiena wara kollox kont pajjiż fondatur tal-Unjoni Ewropea għandi dal-privileġġ u dal-privileġġ għandu jkomplu naturalment jkompli għal raġunijiet finanzjarji. U inti m'hax taħseb li żejda? Fimni żejda jiena fuq l-affarijiet li m'għandix kontroll fuqhom ma nħobbx nipprova mhux trid tbiddel, mhux minni mhux jien niddeċiedi jekk tiltaqax fi Strasburg jew le. Li nista' ngħid huwa li hemm moviment qawwi fil-Parlament Ewropew biex din tispiċċa, però mhux qed nara li din se tiġi solvuta malajr. Irrid nirringrazzja l-Uffiċċju tal-Rappreżentanza tal-Parlament Ewropew, b'mod partikolari Dr. Peter Aġus u l-Dr. Angelo Kjatkuti li għenuna biex Nicole Tabone, l-assistenta flimkien Majan Mifsud telaw ġewwa Brussellu, se nkunu qegħdin noħorġu aktar materjal li ħadna ġewwa Brussell. Irrid ukoll nirringrazzja dejjem bħal dejjem il-Nicole Tabone għal ħafna xogħol tagħha għaliex għandna ħafna iktar materjal li se nkunu qed noħorġu fi programmi oħrajn marbuti ma' intervisti differenti, insomma ħafna materjal interessanti. Immens għal dan il-perjodu fejn qed nitkellmu ħafna fuq il-Parlament Ewropew. Però jien interessani ħafna bħala ċittadin, Dave, jien interessani ħafna li nkun naf kif jiena nista' nutilizza iktar lilek jew il-Karmel jew il-Xarlon jekk intkom tkunu qegħdin tirrappreżentawni. Kif nista' nutilizza? Jiena jekk għandi problema lil gvern jiena fuq livell individwali mhix qed nistema', kif nista' nutilizza l-istituzzjonijiet? Pereżempju, jiena hekk ħanagħmel hekk qed tagħmel matul dawn il-ġranet li ġejjin, jiena ħammur inwessaq il-każ quddiem il-Kumitat tal-Ambjent fil-Parlament Ewropew meta rajt li l-Gvern issa anke l-MEPA manipula b'mod anke ittra li nbatet mill-Prim Ministru li jiena rrid inkun qed minn lan iddefendi li n-nies ta' Marsa Xlokk u ta' Birżebbuġa Roberta. Ma tarġgħu ta' mepp bħal ta' ċittadinanza. Roberta diġà, il-kollega tiegħi Roberta diġà għamlet petizzjoni u jiena ħadressa il-każ quddiem il-Kumitat għall-Ambjent biex għall-inqas hemmhekk issir diskussjoni biex naraw u wiex fl-interess ta' ċittadini Ewropej għax il-Maltin huma wkoll ċittadini Ewropej illi jinbena dan il-proġett perikolus għall-ċittadini. Ġieri kieku jiena bil-kirkara, Charlon, però alright, int mhux qed taqbelni. Però kieku jien bil-kirkara jiġu jibnu power station, tajjeb jien noqgħod minn bil-kirkara. U jiġu jibnu power station, John Offs bil-kirkara. U jiena il-gvern ma jkunx irid jismani, jiena qed ngħidu le mhux tajba l-saħħti, mhux tajba l-ħafna affarijiet kif ilhom jgħidu n-nies tan-nofsinhar ta' Malta. Allura inti bliema mod setejni, jekk ġieri allura għal xejn. Din id-differenza għaliex mu vera xejn lil poplu Malti għaw ċiwa kontra dan il-proġett. Mu vera xejn lil poplu Malti għaliex tal-istituzzjonijiet. Għaliex tħarriġ fuq tħarriġ, inkluż anke tħarriġ li ġu pubblikat riċenti, huma biss 3% biss tal-poplu Malti għaw ċi li huma b'xi mod ieħor ippreokkupati minn dan il-proġett. Il-Partit Nazzjonalista b'xi mod. Il-Partit Nazzjonalista b'xi mod irid jibni każ għal raġunijiet politiċi biex jaħbi. Ħanna ġo nsemmiha għaliex tal-Partit Nazzjonista qed jipprova jnessiha. Il-liġi oħra ser ikollna traħħiż tal-kontijiet tad-dawla tal-ilma. Dawn huma kollha każi wkoll biex jaħbi il-miljun u 200,000 każ li kull ma jmur qed dejjem irrelevanti wkoll il-miljun u 200,000. Inti tkun lest li tieħu ħsiebi jekk jiena ikolli problema għadni ma deċidejx minn se nivvota hemm biex Dak li qed nagħmlu aħna nagħmlu ġew Muscat u għamel pjanta Sant'Antnin. U għamel sew. U ma rnexxilux jkollok. Għaliex inti meta teżawrixxi r-rimedji fuq livell lokali. Dak kinta għandek għal xarlo dak iż-żmien. Issa jekk inti eżawrejt ir-rimedji fuq livell lokali u daw ma tawkx sodisfazzjon, għandek id-dritt tuża rimedji oħrajn. Mhu vera xejn. U rimedji ta' Sant'Antnin huwa differenti. Joseph Muscat innifsu ma. Iwa, Joseph Muscat wassal lil-menti tan-nies fuq Sant'Antnin minn ma twaqqafniex. Ma Joseph, ma ħalluni nagħmel l-osservazzjoni tiegħi. Ħalluni nagħmel għandek il-kumitati fejn tista' tieħu l-inizjattivi, fejn tista' tressaq proposti, fejn tista' tressaq il-kritika tiegħek. Però l-ewwel wieħed għandu l-obbligo li juża il-mekkaniżmi għamal. Il-kas tal-impjant ta' Sant'Antnin huwa kemm xejn differenti. Dakinhar dak li qabel kien l-Europarlamentari Dr. Joseph Muscat kien qal jiena dispost jekk il-poplu Malti għaw ci jiġbu il-petizzjoni li ntellaħ ilkom jien u rressa il-petizzjoni hawnhekk totalment differenti. Hawnhekk il-Partit Nazzjonista qed jgħid li għandu petizzjoni u aħna Jiena nirringrazzjakom, mhux biss se nirringrazzjakom talli l-fotografu tagħna li llum ir-rebbieħ tal-foto shoot huwa Marlon Mikallef, sawa ġieri Marlon Mikallef illum rebaħ foto shoot aktar minn 70 euro
illi sertina jina talilu b'kortesija ta' James Galia. Ħaddu ritratti għawek, għawek Carmel, sawa ġabu jirraġuna bħal dejjem, il-Charlon ukoll. U għaw il-ritrat ta' David Kaza. Ġifiri, wieħed isbaħ mill-ieħor, sewa u aħna nirringrazzjawkom, nagħtihulkom sa dan ritrat biex niftakru dejjem. F'għandix ngħid, jiena nirringrazzjakom tal-ħidma tagħkom, nawguralkom Charlon Guder, Carmel Cacopardo kif ukoll David Kaza. Nistgħu ma naqblux imma napprezza immens il-ħidma li tagħmlu intkom bħala kandidati f'elezzjoni tant qiebsa u tant kompetittiva. Il-programm għandi x'ngħid ikollu repetizzjoni fuq TVM2 għall-ħabta tal-10 nofs. Bħal dejjem nirringrazzja Nicole Tabone, nirringrazzja wkoll lil James Galia, jiena nkun magħkom għall-programm għandi x'ngħid imma fuq radio nhar is-Sebt. U mbagħad nerġa' nkun magħkom bħal ultim tim. Semmilkom. Għandi xi ngħid jirringrazzja lil James Galia Photography u Beauty Culture Group bil-prodotti Matisse u Stageline.